Waqt li kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni qed tipprova timita dak li seħħ s'issa b'suċċess mill-Gvern. Madankollu huwa sostna li s-sigriet tas-suċċessi mhuwiex l-apparenza esterna imma l-ħsieb, xi ħaġa li n-nies jintabħu biha b'kelma waħda. Fil-fatt il-Prim Ministru rrefera għal meta Simon Busuttil staqsa jekk il-partit huwiex lest li jaċċetta persuni omosessuali fi ħdanu. Huwa qal li dan jixħed biss ipokrizija u konvenzjonaliżmu min-naħa tal-Oppożizzjoni. Muscat żied jgħid li għall-kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista, il-Moviment Laburista huwa wieħed inklussiv u spjega kif pajjiżna jinsab fost l-aktar pajjiżi progressivi fl-Unjoni Ewropea fil-qasam tal-libertajiet ċivili. Il-Gvern bla eżitazzjoni ta' xejn irressaq liġijiet li jagħtu kuraġġ lin-nies li għal żmien twil kienu diskriminati fis-soċjetà Maltija. Il-Prim Ministru qal li waħda mill-ikbar sfidi li għandu qudiemu bħalissa l-Gvern hija liġi li tiddikriminalizza droga. Bħalissa pajjiżna għandu sistema vendikattiva li tikkastiga lil dawk iż-żgħażagħ li jkunu nqabdu bid-droga l-ewwel darba. U rrefera wkoll għal fatt li għandna sistema mhux qiebsa biżżejjed lejn min jitraffika droga. Dan kollu jista' jinbidel permezz ta' qrati arbitrarji u bordijiet li jkunu jistgħu jgħinu u mhux ipattu lil vittmi ta' droga. Għalhekk f'dan ir-rigward għandna naġġornaw mhux biss il-liġijiet imma anke l-ħsieb. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba tkellem dwar is-suċċess li l-Forum kellu din is-sena u ħabbar ukoll il-bidliet li se jsiru fl-operat tal-Forum. Dan hekk kif it-tema tal-konferenza kienet Inkomplu niġġeddu.